Karl Karwana ta' 22 sena miwiet il-Għajn inżamm arrestat wara li tressaq il-qorti mixli b'attentat ta' qtil. Il-każ seħħ il-ġimgħa filgħodu f'Wied il-Għajn meta l-akkużat spara fuq Christian Muscat ta' 21 sena, iżda fortunatament ma ntlaqatx mit-tieri. L-ispettur Iman Heyman xedt li bejn iż-żewġ żgħażagħ hemm Inkwiet lilu għaddej żmien twil. Fil-fatt l-akkużat kien qed jirċievi messaġġi ta' theddid u allegazzjonijiet minn Muscat. Iżda l-ġimgħa l-akkużat tilifha u spara fuqu minkejja ma weġġawx. Iż-żagħżugħ li huwa riċediv wieġeb mhux ħati għall-akkużi miġjuba fil-konfront tiegħu. Huwa ġie akkużat ukoll li kellu arma tan-nar mingħajr liċenzja tal-pulizija. Il-Maġistrat Dorin Clark ordnat sabiex l-akkużat jinżamm arrestat. Żewġ żgħażagħ Sudaniżi li jgħixu fiċ-ċentru miftuħ ta' ħalfar inżammu arrestati wara li ġew akkużati li kellhom fil-pussess tagħhom dokumenti folozz. Huma kellhom fil-pussess tagħhom passaport Taljan falz u permess ta' residenza Taljan falz. Fil-qorti qalu li ma kinux jafu li d-dokumenti huma folozz. Ir-riżulta li s-Sudaniżi ltaqgħu l-ajruport ma' persuna li tagħthom id-dokumenti folozz biex ikunu jistgħu jitilqu minn Malta. Huma wieġbu mhux ħati għall-akkużi fil-konfront tagħhom. Il-prosekuzzjoni tmexxiet mill-ispettur Darren Buħaġar. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.